Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji. Mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Xaħna din. Nadin. Mela għanna din Fenech. Mela din, tgħidilna daqsxejn fuq u kif bdejt ġod-dinja tal-komiks. Nistgħu. Jiena ommi tgħidli li kont impinġi qabel ma nitkellem. Jiġifieri u meta kont inħażżis kien dejjem jidher qisu xi ħaġa. Fil-fatt għandi l-ewwel ktieb kont ktieb kelli xi 3.5 hemm miktub fuq il-ktieb kien miet lill-qattus u tal-kindergarten teacher qalet li tipo biex jesprimi ruħu jaf ipinġi iktib l-istorju, ommi tiktib li xrid ngħid u naħa l-oħra mpinġi l-istampa. Allura minn dejjem kont impinġi jiena. Il-comics ukoll kienu mill-bidu ta' ħajti. Jien trabbejt l-Awstralja u ommi kienet tixxi l-comics meta kienet żgħira hemmhekk ta' Archie, ta' Casper, ta' Felix the Cat. U kienet tixxihom li u kont naqrahom. U dik il-ħaġa li tara stampa u kliem minn dejjem laqtitni u kont nużaħħom biex noqgħod nikkopjhom pinġi bħalhom. U bdejt noħloq il-comics tiegħi wkoll. Nixri il-copy books u pinġi l-comics ta' meta kont żgħir. Allura il-comics dejjem hemm kienu, speċjalment it-pinġija u l-kitba. Tipo Umbat tħalt f'tal-Marvel u hekk jiġifieri fl-era moderna li għal-messat. Jiena dejjem kont inħobb karattri li wara Scoprite li kienu ġew oriġinalment mill-comics, allura Superman, Batman, speċjalment dawk it-tnejn. Ħabba l-film speċjalment is-Superman ta' Christopher Reeves. Ma tantx naqblu jiena hawn. Veru. Lek jiena hekk bdejt sewwa u dak iż-żmien kien hemm Batman 66 jiġifieri wkoll ta' Adam West, il-Pow Pum. Allura dawk kelli available. U mbagħad meta kbirt iktar kien hemm il-Fox Kids u kien hemm il-cartoons tal-Marvel, Ninja Turtles dawn huma kollha karattri li bdew fil-comics. U kienu jogħġbuni jew il-films jew il-cartoon versions tagħhom. Mbagħad iktar ovvjament news agent tara comic ta' Batman u tixrih, tara comic ta' X-Men u tixrih. Allura bdejt hekk, mbagħad jisu meta dħalt is-sekondarja kelli sħabi kienu jaraw il-cartoons fuq Taljan. Dak kollha il-cartoons Ġappuniżi maqlubin bil-Taljan. Allora Dragon Ball, Ollie Benji, u dawk ovvjament bdew mill-manga wkoll, bdew mill-comics ukoll. U bagħad jisim meta kbirt naqxejn iktar tħalt fil-comics Ġappuniżi. Kont issib ħafna tixrihom pereżempju. U allura jien għandi qisu taħlita ta' comics Amerikani u jew western ħa ngħidulhom hekk. U comics Ġappuniżi wkoll. Eżempju, ma naqbilx miegħek pereżempju għax Superman vera dejjem l-istess jisu jkun. Superman daqsxejn problematiku xulkant skont il-kittieb. Superman li għandu tajjeb huwa karattru li he's a god that wants to be a man. Imma kemm ġo pjanet oħra jitlef il-superpower. Skont ix-xemx kif u skont il-kittieb dan qegħdin ngħidu story ta' kważi mit-sena ta' jiġifieri. Ħafna nies kitbu u żiedu mal-mitoloġija. Imma Superman huwa tajjeb inti meta inti toħroġ mhux li jaf jarfa muntanja b'żewġ idejn, imma li toħroġ l-umanità tiegħu. Fejn inti għandek ħafna mill-karattri ta' DC u mek tipprova toħroġ jiġtu karattru bħal Batman. Ma Batman huwa ġast raġel bil-gadgets u jiġġiedlek mal-aljeni u affarijiet hekk u jkompli magħhom. Mal-villains dejjem ikunu kif naqbad ngħidlek aħjar mill-karattru ta' Batman. Iwa, Batman għandu fil-films. Anki fil-cartoons, il-Joker dejjem. Il-Batman li għandu tajjeb li l-karattri tiegħu huma psychological. Suppost huma opposti tiegħu, mela Batman iħobb kollox order, kollox wara xulxin, kollox ippjanat u Joker u total chaos. Allura inti fajtlu a spanner in the machine u l-Batman hekk ġennu. Fejn wieħed kollox ordnat u ieħor pure chaos. Allura meta jkollok kittieba tajbin, hemmhekk joħorġu għax jekk ġast żewġ persuni din jagħtu, it's boring. Lejja mhux hekk, ma eżempju kif naqbad ngħidlek.
iktar nħogos nara tal-Marvel, ma nafx għaxix. U anki l-atmosfera ta' kif jini Gotham u għek dejjem. Trid tara minn fejn oriġina wkoll. Il-Marvel ħarġu fis-60s. Tista' tgħid il-Marvel knafa. Bażikament minn dejn żewġ persuni, Stan Lee u Jack Kirby. Li kulħadd jafu Stan Lee huwa l-frontman, Stan Lee li kien imur fuq television, fil-films. Jack Kirby kien ikun isfel fil-basement jipinġi, bażikament. Allora ħafna mill-idejat kienu din problematika wkoll għax hemm debate kbira fuq Stan Lee versus Jack Kirby. Jiena ħobb inqabbilhom ma' Paul McCartney u John Lennon. Weħedhom ħarġu affarijiet tajbin, imma mhux meta kif kienu flimkien. U Jack Kirby u Stan Lee l-istess. Stan Lee kien joħroġ idea ta' plot, ġieli kienu sempliċi ħafna. Bħal pereżempju din il-ġimgħa Fantastic Four ħajġiedlu kontra Galactus u daqshekk. U Jack Kirby kien imur jipinġi 20 page, iħalli l-vojt fejn iddaħħal speech bubbles, xi kultant kien jikteb notes mal-ġemp, pereżempju hawnhekk jgħid hekk u hekk, jew f'din il-panel li tiġri hekk. U Stan Lee kien imur jimla d-dialogue. Allura inti kellek dan il-combination, iż-żewġ persuni qegħdin jikbu u jħolqu dawn l-istejjer flimkien. U Stan Lee kellu il-filosofija ta' alla vorja dawn min itir, minu tal-ġebel, minu b'saħħtu, fl-aħħar mill-aħħar għandhom problemi normali, għalhekk karattri bħal Spider-Man spikka daqshekk. Qabel Spider-Man il-karattri kienu adulti, bażikament. U xin rrit joħroġ Spider-Man pala teenager, teenage problems, bla rajjes u bl-istudji, il-Marvel għallu le. Għallu marridux din l-idea. Un bakken ħaj joħroġ ktieb, kienu għedin jamlu ktieb jismu Amazing Fantasies, li dan basikament kienu short stories, u n-nis marridu għamx, n-nis rridu superheroes. U kienu ħaj waqfuħ. U Stan Lee għal ħan daħħal l-Spider-Man fl-axar issue. Għax worst comes to worst ħaj għamlu, ħaj kansiljawħ, u inti ma importax. U ħarġu kien suċċess kbir mbagħad. Għassa ġifieri l-aħħar ixxu kien Spider-Man il-famuża cover li hu għandek un Amazing Spider-Man 27, jekk qed niftakar sew. Ta' Spider-Man jiswing jew iżomm xi taħt ideh bażikament. U dik il-lum jekk issib Spider-Man 27. Qed naħseb sakemm dan. X'kont sa ngħidlek iżjed. U mbagħad għanna friendin common jena, il-Fabio. Fuq Spider-Man Fabio kelmek ħafna iktar minni. Imma mbagħad bdejt hawnhekk fuq il-Comic Con, no xejn. Ekku. Apart il-Comic Con tagħmel comics ukoll, ġifieri. Nista' ngħid dik l-istorja wkoll, għax interessanti. Dak kont l-Università, kont qed nagħmel BA in Social Studies and History of Art dak iż-żmien, u kelli ħabib tiegħi Stefan Arġus li kien ħbieb mal-Wicked Comics ngħidu, l-organizers tal-Comic Con. U għalli ħajamlu event u jixtiequ artisti normali, u dak iż-żmien kont date band, u kelli l-istudji tal-Università u kont nitgħallem minn suq, ma tantx kelli moħħ, jiena dejjem ħajti dejjem għaddejja. U għalli ġas intaqa' magħhom u daqshekk, ma jogħġbokx tuħux sem. U tqajt ma' Fabio, u Crystal Gallo, Chris Muscat, u kien hemm Mark Ellul, kont nafu minn qabel għax kellu ħanut, wiet mill-ewwel, jekk mhux l-ewwel ħanut tal-Comics Malta. U ovvjament għalu li ġib portofolio hekk. U kelli fan art tal-films ta' Kevin Smith u affarijiet u ta' Big Bang Theory u bdew sejrin, arrenti jogħġbok hekk anke jien. U sib nies tgħid ħadd ma jaf minnu Kevin Smith, jien biss naf minnu Kevin Smith. U klikkjajna mill-ewwel. U Crystal Gallo kien qalli smajt li għandek storja inti. Għallu jiena dejjem għandi stejjer. Għalli tagħmel xi ħaġa l-ewwel Comic Con u daqshekk tħallġu fija. U bdejt bidejja ta' Apocalypse Rocked. Kevin Smith xieħ naqra l-He-Man. Let's go. Imma il-problema ta' dawk it-tip ta' films huwa li ma jkunx tiegħu dak ikun tal-istudio. Allu ġast hemm jagħmel dak li jgħidulu naħseb jiena. Ne, ma l-idejat għax l-aħħar darba bdejt għamel żmien kienet jagħmel bħal podcast. Mela dak wiet tal-bidu tal-podcast manwana. Għax imbagħad tismgħu jitkellem meta żobb ma loħ xi ħaqqa. All right, aha. La, f'dak dan l-aħħar tajt nar minn Kevin Smith, imma l-ewwel films tiegħu Clerks, Dogma, tipo Jay and Silent Bob Strike Back, dawk huma tajbin dawk. Classics tat-fuliti dawk. U apparti minn hekk għandek dawk il-comics, jekk tittorjhom fuq il-kamra. Kif semmejt diġà, Apocalypse Rocked. Huma żewġ volumes
Xejn, 20. Dak bażikament kien l-ewwel storja li ħriġ bħala comic tista' tgħidha professjonali. Insibuhom jekk ikkontattjawni sa anke events u Comic-Con u affarijiet hekk, inti hemm il-links mhux problema. Apocalypse Rocks bażikament għandek rockstar superheroes in a post-apocalyptic future. Dak għandek 300 paġna in a nutshell, bażikament. Kif discrovawh dak iż-żminijiet anke fuq il-gazzetti hekk qalu qisu qabad l-affarijiet li kien iħobb u għadhom ma' xulxin. Il-rock, Frank Birta rock, superheroes, superpowers ta' dawn jisom iktar jisom Captain America, ha. Tipo jidġu iktar u b'saħħithom mhux jitiru u affarijiet hekk. U l-estetika ta' post-apocalyptic scenario toġobni, il-ruins u dawn l-affarijiet, allora daħħalt it-tliet li huma xulxin. U għad irrid mod kif ħajsir dan għal xi huwa post-apocalyptic din id-dinja. Rubdejt ngħid x'nista' nagħmel alieni, x'nista' nagħmel jien naf monstri, ma tat l-iktar loġika huwa virus. Li faqqet virus, ma sabdux kaptu tagħha, qatlet nofs il-popolazzjoni tad-dinja. Kemm jelek li ktibtu da? Dak bdejt nikdu 2008. Jiġifieri comedy supposta. Taħseb fuq il-COVID. Fil-fatt wara qed ma daħħax biżżejjed maskli social distancing fih dak għax xorta bqa' jagħmlu l-kunċerti, jiġi mhux il-bot mir-realtà wkoll. U insomma għad virus qatlet nofs il-popolazzjoni tad-dinja u bażikament is-soċjetà krollat. U kien hemm dis-city partikolari fejn kien hemm dan ir-rock band kien għadu jibda għalqu l-awtoritajiet għalqu il-ħitan u għandek kollox iġġo fiha, kollox iġġo dan is-city magħluqa. Ora korruzzjoni u dawn l-affarijiet kollha u but once they ġibu l-powers għandhom din dilemma li inspirati minn Spider-Man. Jibdew jużaw il-poteri tagħhom fil-bidu għalihom stess, imbagħad tiġi incident fejn huma jiddeċidu le jridu nkunu responsabbli. Għalihom żewġ pages għax fihom ix-xogħol qiegħda fihom xogħol ta' vjeru. Per eżempju, il-ktib kollu mimli. Ivi, dan huwa miktub impinġi kollox minn għandi. ħafna ħin. Per eżempju. Allora inti għandek elementi ta' dawn jagħmlu rockstar shenanigans, imbagħad għandhom il-superhero aspett tagħha wkoll, imdawwar bl-aspett tal-virus, u mbagħad indaħħal il-love interest, il-bad guys huma interessanti wkoll, għax meta tara pereżempju ħafna ta' superheroes il-bad guys x'inhuma. Kienu xjentisti, jġibu l-powers u jiġġennu. U it's cliché. Allora qatt jekk bad people get superpowers, x'ħajamlu bih? They become worse. U bażikament hekk, imbagħad huma dawn il-bad guys joħtu over is-city, għandna għandek l-idea ta' studjajt ħafna dictatorships, rebellions u affarijiet hekk. Allura with power, ġib iktar power mhux biss ta' saħħa ma' power politiku wkoll, għandna dak l-aspett kollu fin-nofs ukoll. Ta' daħal studju soċjali. Ekku. Biex inti teacher ta' studju soċjali. Ekku. Xtaqt ninsaqsik ġi affarijiet, waħda minnhom hija kemm inbidel l-istudju soċjali miżmien. Inbidel ħafna. Illum ukoll barra topics li nbidlu għax niftakar fi żmieni affarijiet bħall-internet ma konniex insemmu. U mobiles u affarijiet hekk. Allura bħala topics inbidlu, imma ukoll il-mod kif aħna naħsbu wkoll inbidel, speċjalment it-tfal. It-tfal huma connected mal-internet. Illum jekk ħassemmi li Trump jafu minnu Trump, jekk ħassemmi xi ħaġa diġà fil-politika Maltija jafu tfal. Allura illum it-tfal huma iktar connected ma' din id-dinja. Problema wkoll hija li huma iktar connected, hemm iktar fake news u hemm min jemmen ċertu affarijiet għax ikun semma xebba TikTok, so jġibu l-informazzjoni tagħhom minn TikTok, jiġifieri qatt ma jkolli ġurnata mhux interessanti. U eżempju fuq it-TikTok iktar tara affarijiet li jagħmlu biex taddaħħu hekk. Le mhux hekk u algoritmu. Biex jitalmu daqshekk. Imbagħad pereżempju ċ-Ċina differenti minn fejn ħoloq. Iktar hemm affarijiet ta' esperiment u affarijiet oħra. Jiena ħobb inġiblhom eżempju ħafna u jiġġennu wara tfal fuq North Korea. L-idea ta' ħafna il-konċett ta' tgħix dak il-mod, it-tfal tal-lum għandhom, mhux it-tfal, aħna m'għandniex dak il-konċett li kollox kontrollat u affarijiet hekk. Allora pereżempju ġimgħa l-oħra semmejt il-multikulturalizmu u l-oppost u l-monokulturalizmu, ma tinti jkollok kultura waħda biss.
U Nord Korea perfetta biex t-spiegaħħak. Il-haircuts daw biss. Il-haircuts, per eżempju, u anke li huma websites edin ftit u mhux kulħadd għandu aċċess għalih, li inti ma tistax ikollok ġnien biex tkabbar li kell għalik, għax li kell suppostu għata kulħadd mhux tiegħek biss, u dawn huma konċetti li per eżempju l-affarijiet li għalmuhom u l-misinformation li l-Amerikani jridu joqtluhom, jiġifieri u ġieli orajtilhom interviews ma' nies li ħarbu minn Nord Korea u x'ħasbu meta l-ewwel darbu marru l-Amerika pereżempju. Taddaħ dik li missier da kien l-ewwel wieħed li danaw xillostja kien għamel Madonna. L-inventa l-burger u. Iwa, li kellem ma' dolphins, per eżempju. Nasib dak il-tifel imma kien jgħid li kellem hemm dak il-film The Interview, per eżempju. Li Seth Rogen jgħid that almost started the war. Li huwa xejra komika, ovvjament, imma tifhem ħafna xi jkun għaddej minn ta'. Ma nafx jena riskjuża kienet naħseb biex għamil dik il-bicċa ġożet. Ħafna kienet fil-fat. Kien għal speċi kellhom il-bodyguards magħhom jiġifieri. U biex narġa' ndawru għalura lejn il-comics, kien ġara xi ħaġa l-istess mal-Marvel Captain America. Captain America ħareġ sena qabel l-Amerikani ma marrux għall-gwerra. Fil-fatt dik is-sena li ħareġ Captain America Madison Square Garden kien hemm Nazi Rally tal-Amerikani. Kien jsejħu nfushom bħala True Americans. U Stanley u Jack Kirby t-nejn li huma tfal ta' lut li ħarbu mill-Ewropa. U rridu jħolqu mela dawn kienu jħolqu il-heroes u l-villains u affarijiet u rridu realistic villain. U ħalqu minnu realistic villain palissa, Hitler. Issa Hitler illum u Hitler dak iż-żmien meta ħareġ Captain America mhuwiex l-istess. Dak iż-żmien kien sitting head of state, illum mpinġuħ pala il-villain u dak iż-żmien il-qas kienu jafu eżattament x'kienet jiġri minn wara wkoll. U fl-ewwel cover ta' Captain America, li Captain America huwa bażikament il-bandiera Amerikana timxi hu. Allora propaganda kienet minn naħa tal-gvern. Mhux minn naħa tal-gvern, in-nies li kienu influenzati minn dak li kien jgħid il-gvern. U l-ewwel cover ta' Captain America huwa Captain America jagħti daqta pol lil Hitler li kellhom id-death threats il-Marvel li spiċċaw lil Mayor of New York batu l-bodyguards biex joħdu ħsiebu. Ħafna mit-tfal tal-lum qas jafu x'inhu l-Holocaust u affarijiet ħarax. Ikunu jafu mħabba video games u films sa. Ma mhux daqshekk issa ċħalin lek għal xiex għax jissu qed jippruvaw jitfnu dak li ġara fit-tieni gwerra dinjija. Għax eżempju ma tistax issemmih, ma tistax tagħmel ċertu mossi hekk imbagħad tara Jojo Rabbit men. Fimti kif tgħid Jojo Rabbit tal-ġenna. Sin waħda kien hemm ma nafx kemm darba Ara, jiena pereżempju jiena tfal tal-lum forsi nintaq magħhom kollu. Inti jom iktar credit milli ċertu nies, speċjalment nies fuq l-internet jgħidu. Huma sheltered f'ċertu areas, imma f'ċertu areas oħra huma very knowledgeable ukoll. Allura jekk it-tfal ikun iridu jitgħallmu ħajsibu mod kif jitgħallmu llum il-ġurnata. Jiġi għal xejn films jippruvaw jiċċensuraw jagħmlu għax it-tfal they'll find a way. U ma ħafna iktar nifx kultant jgħallmu lili. It-tfal, jiġri jgħidu xi affarijiet ma konx nafu din, u mor fitxew tkun vera jiġifieri. Ġiet tfal illum dawn l-affarijiet, pereżempju, il-bieraħ waqt il-break kelli diskussjoni sħiħa dwar, allura sir, inti li ma naħa tal-ispektrum politiku ta' għax jiena hekk u jiena hekk, dawn ngħidu 14-year-olds, 15-year-olds, Jiġifieri llum jekk iridu jitgħallmu t-tfal. Stja politika ma nafx hawn Maltom brajtu. Le efhem, jien l-istess. U ħafna mit-tfal meta semmihom ħanamlu fuq politika, il-biċċa kbir tagħhom they moan. Politika, għax huma minn għalihom li politika huwa ġlied. Li fil-verità mhuwiex. Anke jekk issemmi Malti normali xi tfisser li tkun laburist jew nazzjonalist, ma jafux jgħidulek, għax għalihom il-politika logħba futbol. Dan bħal jiena missier Juventin, jiena semmi li din wara Dino Zoff, il-goalkeeper tat-Taljani, aħna fuq il-bib ta' barra tad-dar għandna l-arma stained glass tal-Juventus, jiġifieri Juventin, għal xiex insomma l-Juventus maħabba missieri. U ħafna nies il-politika diki. Ma jafux jarfu s-mandat, jagħmel ħażin da. Laqwa li jirbaħ it-tim tagħna u daqshekk jiġu għal bibhom. Allura inti xina battejda bisma' tuni ċans ħan nitkellem fuq il-politika. Mbagħad fl-aħħar jgħidu li jekk ma kellkomx ħsieb. Allura inti titkellem dwar kif il-politika taħdem, kif intellaw in-nies, but actually titkellem dwar il-political theories tal-partiti differenti, mbagħad it-tfal tibda xi kultant ftit minnhom tibda tarħi klikkja ġo rasu.
Taraħħu jiġi qudiemek jiġifieri. U anke staqsi ċertu affarijiet you lead them to the right answer. Aħna social studies tipprova tkun unbiased kemm jista' jkun. Jien għandi opinjonijiet politiċi jew reliġjużi tipprova kemm jista' jkun tkun onest u fl-istess ħin trid tkun tipprova tkun unbiased kemm jista' jkun. Il-reliġjon ukoll impatt kbir fuq il-bniedem dogma. Żgur. X'inti għandek il-politika u r-reliġjon. U dik is-sissin tal-kultura Maltija, il-politika u r-reliġjon. Kien hemm żmien li pereżempju alla kif qed inti l-ewwel tibża xi bdejna nitkellmu barra. Ma tistax titkellem fuq il-politika. Teachers kienu banjati milli jitkellmu fuq il-politika, pereżempju, ma setgħux. Qed ngħidu early 90s, 80s, ma setgħux jitkellmu fuq il-politika. Ara kif ħadd tagħmel lesson ta' social studies dwar il-politika mingħajr ma semmi l-politika. Għax inti ovvjament jien naf jekk semmi s-soċjaliżmu ħassemmi nies Maltin li kienu soċjalisti, pereżempju, inti trid tgħidilhom u xi nissemmi ċertu ismijiet it-tfal ikunu jafu. Allura ma nimmaġinanix nagħlem dwar il-politika mingħajr ma semmi l-ismijiet, pereżempju. Għal-lavorja qabel ma nagħmel il-lesson ħafna disclaimers ta' jiġifieri meta nsemmi l-Prim Ministru m'iniex nirreferi għal xi ħadd partikolari. Trid tidħol hekk għax inkella tfal u ma tfal fl-aħħar mill-aħħar. Bħal ma jaraw jagħmlu. U ma biex joqgħdu jgħidu jwers u ftit iridu. Din, kemm ħansaqsik domanda li qed ħanaħsdek fuq. Okay. Jekk ma nafx jekk ixed tissegwi xena li tiġri barra mill-pajjiż, jiġifieri tal-Amerika fil-Kungress Amerikan qed joħorġu l-informazzjoni fuq il-UFOs u l-alieni u affarijiet oħra. Issa, hemm ħafna li qed jopponu milli din l-informazzjoni toħroġ għax jaf tkun ta' impatt fuq is-soċjetà, bħal pereżempju naf l-oms ma jitħallsux, nies ma jmorrux għax-xogħol u ħafna affarijiet oħra, histerja. Kif taħseb li kieku il-poplu Malti jkun jaf x'inhu għaddej l-Amerika u jkun hemm iktar coverage fuq il-medja Maltija li jisma daw l-Amerika jistudjaw daw il-UFOs u l-alieni u affarijiet oħra, jidellem xi ħaġa u di xi ħaġa jaf ukoll għandha x'taqsam mal-consciousness tal-lieda. Xi ħaġa hemm żgur. Issa jiena pjuttost jiena skeptik insejjaħ lil innifsi. Ħlief għall-affarijiet li għandhom iktar xejra xjentifika. Allora pereżempju l-alieni żgur jeżistu f'xi forma jew ieħor. Issa jekk ma ġewx fid-dinja jew le, dik storja oħra. Imma jidher li hemm xi ħaġa li maħniex qegħdin nifhmu x'inhu għaddej. Issa jiena dejjem nemmen li iktar kemm ikun jaf il-poplu, iktar jista' jagħmel deċiżjoni aħjar. Issa hemm mod kif tgħidha. Ma tistax taqbad fuq television u blood dodge u affarijiet tispjega issa problema bil-medja llum il-ġurnata t-skliksu. Għanet tagħmlu sensationalized u xebgħa headings huma misleading u n-nies ma jaqrawlek x'artiklu ġas jaqrawlek il-title u daqshekk. Allura jiena naħseb kif forsi għamilna fil-COVID fil-COVID trid tipprova titkellem bil-kalma ma tibbażax fuq l-emozzjonijiet u fuq u tipprova tgħid isma' jeżistu għandna dawn ir-ritratti, għandna dawn il-videos. Jista' jkun ikunu hekk, imma jista' jkun ikunu affarijiet oħra. Pereżempju nsegwi podcast jismu Decoding the Unknown u jagħmlu ħafna, jgħidu issa dawn l-affarijiet jitqalu, imma jista' jkun dawn huma teoriji xjentifiċi pereżempju. Allura naħseb jekk nagħmlu b'dak il-mod, naħseb il-poplu Malti jifhimha naħseb jiena. Taħseb kif min ikun reliġjuż u hekk kif taħseb li ħada? Ma naħsibx li ħadd tkun. Skont naħseb x'tifhem b'reliġjuż. Bħal Kristjaneżmu u l-Iżlam u hekk. Għax pereżempju, jien għandi sħabi reliġjużi ħafna pereżempju u xorti jemmnu pereżempju l-possibilità ta' aljeni u affarijiet hekk. Issa problemi hija li dan ħajklaxxi mal-ħafna diġà għandna xjenza moderna li jikklaxxi pereżempju l-affarijiet li hemm miktub fil-Bibja. Issa ma nafx, interessanti ħafna. Tessja l-fidi ta' ċertu nies. Ħantik eżempju għafu iħa. Mela ma tkonna żgħar aħna trabbejna b'immaġini ta' dinosaurs. Thunder lizards huma kbar, enormi għaddejjin, Jurassic Park u x'naf jiena, u bdew jħorġu teori li naħseb kellhom ir-rix. Dawn ma kienux lizards iktar kienu għasafar kbar.
alright, jista' jkun. But actually sabu l-proof, sabu id-dots fl-adam, sabu anka oħrajn fossilizzati bil-ġwiena, alright, okay, mela għandna l-proof issa, mela id-dinosaurs ma kienux l-immaġini kellien. Li xorta jekk tgħidi pinġi dinosaur, ħan pinġi ħala Jurassic Park. Bla rix. Imma suppost kienu bil-rix. Issa kemm kellhom rix, x'kulur kien ir-rix, l-użu tar-rix up to speculation. Allura jiena kelli nbiddel my mindset fuq għad, issa tgħidu aljeni, mhux aljeni, dinosaurs mhux qed jagħmlu impatti fuq ħajti, fuq twemmin tiegħek, imma jekk inti naħseb l-informazzjoni ppreżentat tal-immod li tgħid isma' xjentifikament qed jiġri. Li naħseb in-nies they'll have to get their head around it. Għax ma trid tkun reali jew tkun rasek jibsa. Interessanti. Għax eżempju jien naf milli qed jidher ħafna li jopponu ġifieri għabbad il-histerja u hekk apparti minn hekk hemm nies fil-Pentagon li jgħidu isma' daw qed jgħidu daw huma anġli u xjati. Żgur mala xi bad għandek dik ix-xejn. Hemm film interessanti ħafna kien naqra li ħarġ Cowboys and Aliens. Harrison Ford jitfil. U dawk l-aljeni f'dak il-film ħasbuhom demoni, jiġifieri, għax huwa l-diskors jew x'jaħsbu n-nies ta' dak iż-żmien. Dak iż-żmien ma kellhomx kif naqra. Konċett aljeni. Kunċett aljeni. U anke meta tistudja pereżempju ancient art, jkun hemm xeni minnhom fejn għandek xi ħaġa fl-arja, tgħid dan alien pereżempju, anke iktar South American art pereżempju, jkun hemm ħafna minn dawn l-affarijiet. Imma bad trid taħseb dak in-nies x'kienu jaħsbu? Qegħdin iħarsu lejn l-arti antika b'moħħ ta' bniedem modern? Jew trid taħsibha kif kienu jaħsbu huma. Hemm ġibla, sejt fejn għandha kun Nevada Rock jgħidula. Fejn hemm l-American Indians fuq naħab bil-vleġeċ u bl-affarijiet oħra. U bħal spaceship, imma l-spaceship dillet naraw illum il-ġurnata ġifiri forma ta' avokado. Fintek. Ejju nasib naflemi. Ħaġa oħra wkoll li ħafna nies jinsew li n-nies li kienu jħolqu l-sejjer dak iż-żmien kienu as imaginative as us ukoll. Dan jisek it-tgħid xi ħadd 3000 sena oħra jara Lord of the Rings, dan kienu hekk kienu jemmnu dak in-nies. Jiġifieri l-istejjer li kienu jħolqu huma, dan l-istess affarijiet li ma nafux. Kienu as in actually jemmnuhom li jiġru, kienu paraboli, jew inkella kienu just pure fantasy. Tipo il-verżjoni tagħhom ta' Lord of the Rings, fimt? U din ħaġa li ma nafux. U li dejquni ċertu theorists li ħarsu lejn dawn is-sejjer u din l-arti. Għajdu ma nażgub bil-fors ekku, narawha. Ma l-istess, kieku xatt jara poster ta' Lord of the Rings 3000 sena oħra. X'ħajjejt, jew Harry Potter, per eżempju. Jgħidu l-ostja daw. Fimt, x'jarx kienu jemmnu dak iż-żmien bil-wands u jiġifieri jista' jkun kienu jemmnuhom għax hawn nies illum il-ġurnati jemmnu ċuċati as equally as real. Jiena u Fabio ma qbilniex fuq il-Lord of the Rings. Dak ħajk dak il-film. Lord of the Rings interesting, Lord of the Rings specialment il-kodba u ma naf l-ħadd li qara Lord of the Rings kollu l-kodba. Janka nies li kollu jaqraw jiġifieri. Il-films huma opera arti u kif huma shot, locations, special effects u anke practical effects u l-acting u x'naf jiena ta' xejn boring imma. Kellu bżonn nara editing. Għax nara dejjem kollu mixin u dan. Tipo tara ara kemm sabiħa New Zealand, ara kemm għandek ħafna xeni minn dawk jiġifieri kellu bżonn nara editing imma Lord of the Rings bażu. Xrit ngħidlek iżjed mela. Fuq l-istess da li qed nitkellmu fuq l-arti antika. Il-biċċa kbira ma l-insibu fil-paint cavings huma bħala annimali li kienu jirrenċjaw dak iż-żmien. L-antiki ħafna iva. Imma mbagħad għandek pereżempju għandek mela hemm l-ismijiet nasmaha ħawad Chauvet Cave Franza. Li bażikament dan għandek hundreds of drawings u l-artisti li kienu din pinġu kienu very accurate, per eżempju, ma konniex ċerti jekk il-European Cave Lions l-irġiel ma kellhomx mains jew le. U skont il-pitturi li hemm ma kellhomx għax jidru bil-ġenitali jew b'kollox żgur raġel dan il-Cave Lion. Anke bħala kuluri, piel per eżempju ta' żwiemen, nafux kuluri kienu minħabba dawn il-cave paintings. Allora hemm minnhom huma reali ħafna. U mbagħad għandek per eżempju raġel bras tal-jum. X'kien li bess jew qatlu xilju? Jew inkella kien mythological creature tagħhom.
li huma għax inti ir-reliġjon trid tara minn fejn bdiet. Ir-reliġjon l-ewwel bdiet billi alright ix-xemx titla' u xemx tinżel fejn tmur ix-xemx bil-lejl. Ma nafux. Hemm dik il-muntanisa dik ix-xejpa, ma jista' jkun hemm persuna qed jiġbed jivvintaw storja, fimt? U bat jgħidu mela jekk l-ilma hemm it-tides dieħa u ħireġ, mela sinjal li għandu xi forma ta' spiritu. Għal dak l-spiritu nbidel hemm xi Alla. U dak l-Alla sar bat jħolqu alright, mela dan l-Alla għalxiex jitidaħħal u joħroġ l-ilma. Għax mbagħad hemm dak u dak miż-żewġin jew dawk aħwa u jivvintaw l-istejjer fuq hekk. Issa, pereżempju, l-Ancient Greeks kienu actually jemnu dawn l-affarijiet għax pereżempju Mount Olympus. It's a very climbable mountain. U kien jemnu li hemm l-Allatem fuq u ħadd ma kien imur jiċċekkja. Ma kienu jemnu li veri jeżistu jew kienu l-istejjer li huma kienu jużaw bħala parabola. Però hemm ċertu affarijiet li huma vera teknoloġiċi. Pereżempju bħal dik il-kokka x'hemm iżjed. Hemm tip ta' naħseb li ma kienu jużaw xi lenti mix-xemx. Dik hemm problema kbira ta' lost knowledge ngħidulu. Eżatt. Li inti pereżempju jekk noħdu South America mimli hu. Inti South America mela hemm storja ta' patri għandikom Franġiskan kien min ix-xert li dan bażikament mar fuq expedition mal-Ispanjoli fuq dajsa down the Amazon rainforest u jgħid li kienu jaraw hundreds and thousands of dwellings. Jaqru. U jispjegaħħom li kienu bojot u kienu fuq xurxin u xi 50 sena wara reġgħu marru l-istess route għax ħarġu bħala ktieb id-dajris tiegħu u ma sabu xejn. U għalu, ma dan jikdeb kien jew jivvinta. Ma mbagħad illum bil-lajdar u affarijiet hekk skoprew li actually hemm din id-djar mhux ġara kien hemm kontakt tal-Europeans man Native Americans jew Native Southern Americans marduhom u dawn f'temp ta' 10 snin qatluhom kollha. Smallpox. U dak jew anke fl-influenza. Allura dan il-knowledge sparixxa. Dan ma komplix għaddej minn persuna l-oħra. Allura pereżempju jekk naħdu l-piramidi. Pereżempju jgħidulek għal xiex il-piramidi hemm il-piramidi South America u piramidi l-Eġittu jidru l-istess, easy, għax kien mod easy kif how you pile rocks on each other, u dawk servew. Meta kienu jibnu tip ta' djar oħrajn, dawk jaw intilfu dawk. Li hemm interessanti li danaw, Madonna, li kollha jippuntaw lej Orion's Belt. Imma l-istess, rinnu naħsu dak iż-żmien ma kien hemmx light pollution u dik kienet tidher ħafna. U l-istess, allura dik affarijiet komuni xi kultant huma għax moħħ il-bniedem huwa l-istess. Taqbad moħħ Ċiniż, moħħ Malti, moħħ Taljan, l-istess ħaġa eżatt. Mhux l-istess stampa naraw. We get to the same conclusions. Forsi minn toroq differenti, ma pereżempju jaħsbu li t-tempji ta' Malta huma ħafna iktar antiki u affarijiet. Ja, li iktar antiki. Ma ħanejlek għala ma naħsibx. Evidence. Mela, evidence li tista' tmiss u evidence DNA. Mela, meta n-nies ċaqalqu minn posta l-ieħor dejjem ħellew l-evidenza, speċjalment fid-DNA. Dawn kellhom it-tfal man nies lokali. Allora kieku kellna, pereżempju ħadd Atlantis, kieku kellna soċjetà li ġewwa hawnhekk għalmuna kif nagħmlu affarijiet, dawn ħellew l-affarijiet hawn kieku. Dawn ħellew kieku traċċi fid-DNA tagħna. Għax aħna we can trace l-antenati Neanderthals tagħna. And we can trace kemm tmur lura dik il-ħaġa, allura xi ħadd li ġie hawn 9,000 sena ilu. We can trace them in our DNA u m'għandniex dik l-evidenza. Il-problema li għandi eżempju li ssib il-Cartrax hawn. Il-Cartrax hija xi ħaġa mela il-tieni series tiegħi ħana nagħlbu il-Komiks times are changing u fuq tliet karattri Maltin u d-discendenzi tagħhom throughout Maltese history u kull issue l-istess kat persuni imma ġo era differenti. U l-ewwel wieħed huwa fuq il-preistorja. Allura għamilt ħafna riċerka fuq il-preistorja, anke mort it-temp jien nitkellem mal-curators temmek. U persi il-Cartrax hija xi ħaġa li ma nafux. Issa il-biża tiegħi hija li ħafna nies meta jkollna question mark irridu ndaħlu xi ħaġa li hija unprovable. Mela, issa se mmorru għall-ancient people. Ix-xemxu tinżel ma nafux jisir, mela Alla kien. Fimt, allura irridu nodu attenti li ma nitfawx ċertu naħseb idejat fuq affarijiet li għalissa, għall-inqas nistgħu ngħidu ma nafux. Il-Cartrax huma interessanti ħafna. Għax issibhom pereżempju ssibhom Spanja, issibhom it-Turkija. Kien hemm aħna nsibu pereżempju affarijiet tal-lava, nsibu ċertu
powders li kienu jużaw pala zebba li kienu ġejjin mill-Italja u affarijiet hekk żgur. Allora ukoll biex bnejna aħna Malta xi forma connection mal-Ewropa kien hemm 100%. Allura x'kemm xi waqqaf li l-istess nies li bnew it-tempji tat-Turkija, Ċipru baqgħu ġejna Malta. U possibbli ħafna. Jekk dak sar 12,000 sena ilu, hemm similarità fil-Kartrax tat-Turkija ma ta' Malta u Spanja u Sardenja u hekk. Possibilità dejjem hemm. Il-problema li għandi jiena li ċertu nies jitfgħu ċertu theories li jkunu biex kbir bażat fuq theories oħrajn, ara theory fuq theory fuq theory, u scientific facts għal ċertu theories. Per eżempju, persuna li naħseb it-tnejn li aħna familjari miegħu Graham Hancock. L-idea tiegħu huma interessanti. Huma very good thought projects ħal xejdulu, thought experiments ħal li kieku ġarek, imma kieku jġib il-kieku. Ara kemm hemm possibiltajiet ta' missteps. Allora jiena il-mod kif jiena ħares lejn il-ħajja ġenerali, nara x'huma l-fatti u nista' ngħid kieku seta' jiġrek, ma nibbażax ħajti fuq il-kieku. Nipprova ngħid palissa hekk għandna l-facts qudiemna. Issa jekk 10 sena oħra jħorġu evidenza ġdida, hemmhekk aħ. Eżempju anki jiena għax jien noqgħod naħseb fuq din ħaġa. Hemm megalit bej Malta u Sqallija. Issa dik interessanti hu għax inti għandek xi tip ta' konnessjoni jekk ma kienx hemm forsi il-livelli tal-baħar kien. Dik żgur konna nafuha. Pereżempju, kien hemm mela missing continent jgħidu li huwa bejn missing xejn għax huwa l-art ta' bejn l-Ingilterra, l-English Isles u Franza. Dak qed hemm biċċa fejn jeħlu l-vapuri. Għax trid tara mela Ice Age il-maġġoranza tal-ilma kienet fil-ice cap sewwa fuq. U x'beda jiġri f'daqqa beda jinħall malajr. Allora fil-li għandek villaċċa hekk dejn il-baħar u 10 sin wara sparixxiet din. Allora għalhekk hemm ħafna flood myths madwar id-dinja. Għax dawn literalment f'temp ta' ġenerazzjoni fejn kienu jgħixu f'fladja kollu. U mbagħad kulħadd ħareġ l-Arka ta' Noè whatever sewwa. Issa ukoll rridu naħsbu jekk inti kont tribe u kull ma kontx tgħix f'din il-wiet. U dik il-wiet huwa d-dinja tiegħek u kont hemm li wara l-muntanji m'hemm xejn, id-dinja spiċċat. U jekk era il-wiet tiegħek minħabba dawn l-affarijiet mela inti d-dinja tiegħek erqet. U kellek tmur ssib art ieħor, l-art imweda, whatever, fimt? Allura ukoll pereżempju jiena fissat fuq Bigfoot pereżempju. Dak kont rajt film meta kont żgħir kien jismu Harry and the Hendersons u fissajt u riċerka u kotbu dokumentarji u plus li ssib ħafna leġendi ta' Bigfoots madwar id-dinja kollha. L-Amerikas, l-Australja, l-Yeti. Xejdu, Jawi. Jawi tal-Australja, per eżempju, li dawn huma leġendi simili. Allora, hemm Bigfoot, qatt sibna evidenza ta' Bigfoot, imma x'kanna qabel? Kanna speċi ta' humans oħrajn, kanna feral humans. Actually pal Neanderthals u Denisovans u kien hemm il-Gigantopithecis. Imma dak ilu li ġie extinct. Imma jista' jkun li kien remaining stories li baqgħet għaddejja. Hemm teoriji li hemm stejjer li għandha bħal ta' Gilgamesh pereżempju ilhom għaddejjin minn persuna l-oħra for tens of thousands of years. Allora jekk inti kellek, per eżempju, kien hemm leġendi l-Indonezja fuq il-gżejjer ta' Flores, fuq niżżar li kienu jinżlu mill-montanji jisirqu tfal. Dik kienet il-leġenda. U Floriensis. Il-Homo Floriensis. L-lum nafhom jew The Hobbits nafhom illum. U kien hemm xjentist fis-60s u fis-70s li actually archaeologu għal ħammur infittex dawn l-erin. U actually sab dawn Ma tantx kienu ilhom dating. Le, jiġri aħna għexna ma dawn in-nies. Speċi oħrajn ta' humans. Allura din hemm żewġ teoriji mela dawn baqgħu u għadhom jeżistu. Jew nkella l-istejjer baqgħu going down from generation to generation u 90,000 years later għad baqgħna dawn l-istejjer. Ma mmorrux il-bot sa wara t-tieni gwerra dinjija. Kien hemm soldati kkaċċjaw niżżar żgur fil-Libja. Jiġifieri
U daw in-nies għatem da settlement tagħhom. Anka per eżempju il-mountain gorillas. Il-mountain gorillas milhomx ħafna li skoprew. X'mit sena miegħu. Eżatt, kien hemm l-ajdut, in-nies lokal kulħadd kien jaf bihom, imma for Western worlds ma konniex. Allura irridu nsaqsu dawn huma leġendi bbażati fuq affarijiet li ġraw ħafna senilu jew għadhom qegħdin jiġru llum. U jien iktar nixxaqleb lejn l-ewwel waħda li dawn huma mela kien jeżisti Gigantopithecus, kellek dawn l-istejjer dwaru, tarsaqx l-emmek, għax emmek ikunu darba f-sorxa xaħat. Mela u kien, u jibqaw għaddejjien. U bat jisiru l-Yeti u jisiru Sasquatch. Li għam interessanti u koll, bdejt nisma podcast fej bdaw jitħattu fej beda l-oriġini ta' Dogman jew Werewolf. U hemm storja partikolari ġo Franza fejn naf, kont rajt dokumentarju fuq ukoll dak. Ġifieri u kien hemm xi tifel kien staraq minn dal-werewolf u kien hemm ħoħu salvaħ insomma. U kien hemm hunter li mar jikkaċċa, ejju naf l-istorja. U tipo mbagħad bħal ta' Dragola. Dragola kien alright, Vlad kien vera jeżisti, ma mbagħad tajnih dik ix-xejra li jixrob id-dem u hekk u fil-verità ma kienx jixrob id-dem, kien jimpelja n-nies. Dawn tip ta' minn fejn ġejjin l-istejjer xem realtà, xem mhix reali, jaffaxxinani jiena. U l-istess dejjem trid tmur lura in-nies ta' dak iż-żmien x'kienu jasmu, x'kellhom ġo rashom. Għax illum il-biċċa kbira pereżempju jien nerġa' morru fuq Bigfoot. 99% tas-sightings ta' Bigfoot huwa ors fuq żewġ saqajn. Imma inti tkun panik, inti l-adrenalin titla' fuq, moħħok jibda jiġi kollu fog, inti rajt dar ta' xi ħaġa kannella Bigfoot, għax dak ġik ġarasek, per eżempju. Jiena dejjem ħobb ngħid storja. Meta konna movjana fid-dar tagħna, kelli b'dak iż-żmien forsi kelli 10 jiena, u hija jidren klassin iżgħar minni. Jiġi konna għandna tfal konna nilagħbu bil-Lego isfel fil-basement. U il-bieb tal-aluminium li jagħti għall-garaxx infetaħ u nstabat. U aħna qedna ma kien hemm ghost, fetaħ il-bieb, ranem u sabbat il-bieb. U għamna nas ix-xahar jew xahrejn ma ninżux hemm isfel bil-biża'. Illum il-ġurnata naf x'kienet. Il-qażat it-tieqa tal-garaxx kienet miftuħa. Il-bib tal-aluminium ma laqnex sew u l-bib instabat. Allora jiena x'kellek dak il-panik ta' dak il-ħin li instabat il-bib moħħi mara l-ghost. Allora jiena emmint li hemm il-ghost. U jekk kien jiġi xi ħadd jgħidli, żgur kien hemm ghost, rajtu x'għamel il-ghost. Għax ma you convince yourself. U biċċa kbir dawn is-sightings ta' Bigfoot l-istess ħaġa jagħmlu. Le żgur rajt Bigfoot u le ma tarax mhux ħanara fors. Ma nafx jekk smajtx l-istorja ta' Zora. Le ma naħsibx. Zora kienet kienu jaħsbu li hija xi Bigfoot. Insejt fej bħalissa pajjiż mhux imkien lej ir-Russja mela. U di Zora kienet b'saħħitha, kienet terfa' xkejjer ta' 100 kilo, ġifieri. U din kellha tfal u mbagħad mietet kienu tuwax tixrob, kellha ġilda skura. Fim? Issa f'dir-rotta ta' fej kienet edha hemmhekk ġo dal-post ma tantx kien hemm nies ta' karnaġġon skura żgħira, jiġifieri. Allora dax ġara meta din x'aktarx kienu jisterqu n-nies Afrikani joħduhom bħala skjavi. U di ħarbet irnexxiela taqsam a long way sakemm spiċċat ġo dal-villaġġ. Ġo dal-villaġġ jiġifieri bdew jgħidu di. U kellha xi problema nsejt xejdula li ġisem tagħha kollha suf, miksija kollha suf. Werewolfism. U allura għalihom kienet bħal Bigfoot. Żgur mela. Għax it-tara xi ħaġa li inti ma tifhimx. U dal-aħħar skoprew wara li ħadu d-DNA għalaw xi skeletru minn tat-tfal tagħha u skoprew li id-DNA hija Afrikana. Ejju, dan jagħmel ħafna sens dawn l-affarijiet. Bħal pereżempju, jiena fina ħobb wrestling, wrestler bħal Andre the Giant. 7'2", 400. Ejju, dan l-aħħar ma tantx għadni nara, ma meta kont iżgħar konna fissati. Ma xraħ bħal Andre the Giant, 7'2", 500 pounds. Taraħ on the battlefield 500 sena ilu x'ma tgħix li jeżistu ġganti. Għax veru ġgantu. Imma mbagħad id-nies idawru l-leġenda madwarha. Anke pereżempju l-istorja ta' David and Goliath li wara kien ġgant.
x'kien 9 piedi jew kien 7 foot li huwa doable għallum. Fimt allura hemmhekk imbagħad meta jkollok dawn l-istejjer leġendi they get passed on u bagħad jibda jiġrilhom. U bagħad aħna nagħtu x-xejra tagħhom mela inna frajna carving fuq il-ħajt. Għalla mhux ovvja li dik hija bozza qiegħda tixel, mhux l-immaġni ħalqu l-hieroglyphs huma l-Eġizzjani pereżempju. Allura dik li nibżajjien li hemm ċertu nies bħal Graham Hancock li jħarsejn affarijiet blenti moderna u jagħti tifsira l-affarijiet l-antiki li huma n-nies stess ma kellhomx dik it-tifsira għalija u dik it-tifsira tagħhom intilfet. Per eżempju l-hieroglyphs għal snin twal ma konniex nafu xi jfissru u kulħadd jivvinta l-istejjer. U mbagħad kien hemm in-nies fis-1700s fejn kien hemm Rosetta Stone who actually they deciphered it but kemm tallimna dwarhom. U naħseb għal ċertu affarijiet l-istess nagħmlu. Napoleon ma kien dak. Il-Napoleon għandu kun kien jismu il-persuna deċifraħ il-hieroglyphs. Ne, maċ Napoleon għabat skos xjenzati franċiżi. Żgur, kolonizzazzjoni hemmhekk. Dik kien hemm tiġrija bejn il-Franċiżi u l-Amerikani jekk min jew l-Ingliżi ta' min ħajskopri l-ewwel decipher għall-hieroglyphs. U l-Franċiżi rebħu. Xek anki per eżempju ta' South America, mhux l-Amerikani, u għed Russu deċifra. Jiena kif qed tal-Juventus nitla sekwit nara l-Juventus, u Turin għandhom l-ikbar Egyptian Museum barra l-Eġittu. Jiġi dan it-Turin, enormi, dum klazzijat miex ġofija, u għandhom minn mummies u minn kollox għandhom ġofija dan il-mużew. U Italjani marru l-Eġittu, they excavated u l-gvern Eġizzjan kien jgħidhom dak li sibu ħudu. Fi żmien Mussolini jew? Le, qabel. 1800s. 1800s. L-era ta' skoperti arkeoloġiċi li kien hemm il-fissazzjoni fuq l-Eġittu wkoll. Li kulħadd trid imur l-Eġittu jiskopri l-affarijiet. Interessanti. Fil-fatt nisemmu l-Eġittu għandi waħda mill-istejjer li nikteb għas-satar għax hawn ikun istejjer osra. U għamilt waħda wieħed teacher li pinġejtu bħali qed jikkorreġi l-homeworks u jgħid lit-teachers l-oħrajn minħabba l-handwriting ta' tfal xi kultant iħossni jisni arkeologu qed niskopri lingwa ġdida u qed nipprova naqra x'hemm miktub. U mbagħad fl-aħħar jispiċċa aħsbu fis-saħħa mentali tal-għallima tagħkom ikbu puliti jekk irrubu. Nif kemm kont inġelhom jida. Jien naħseb ukoll kont inġelhom jida ħabba l-handwriting tiegħi mhux l-isbaħ. Mela din, inti ħatkun il-Comic-Con? Jien ħankun il-Comic-Con, jiena dejjem kont il-Comic-Con u l-uniku artist Malti, barra l-organizers ovvjament, li dejjem kelli mejda u kont hemmhekk. Astja, mela narawk il-Comic-Con. Hemmhekk u żgur nkun. Grazzi tal-li ġejt fuq il-podcast. Grazzi lilek. Iva. Forsi mbagħad naqdu waħda intu Fabio. Iva nista' waħda. Dik tkun interessanti żgur. Grazzi dik. Grazzi lilek.